Mela, aħna bħala budget l-iktar ħaġa importanti għalina u li il-gvern konferma huma is sussidu ta' 350 milu għall-elettriku għal-fuels u għall moħ Dika hija u l-gvern kometta roħu li ħajib għajamela sa' bżon. Aħna minna ħadħana jidrinna li dal-budget u għazil-budget ta' s l-oħra. Kull ma' il-gvern, il-gvern għamil zid dik daċċa zida biex in-nies in ġenerali ma jmorru l-ura. Dawk l-inċentivi li semmejt li inti aħna imma jidher li din is-sena il-negozji ta' remedji ma ċentrawx ħafna dan il-budget. Dawk huma miżuri li aħna nil-qawom, għax in-negozji żgħar ma jrix burokrazija u biex jikber irid lajnuna anka il-formuli il il li jgħamel jina dejem najt. Il-one size fits all man kun. Aħna man nix nimlew il li timla kumpanija kbira għal-kumpanija zaħira. waħda li tħaddem il-fruħ, għal li tħaddem għaxra min nies hija differenti. U wahna jider e, li anka -ekonomija l ekonomija ġdida il-gvern jisu iktar tefa e, moħħu fuq il-ħajent et jajt il-ċibs u dal-affarijiet kolla. Li huma ma tajbin ta' imma ħna pretendejna li ħna bħala negozji inkunu iktar inċentivati. ħna dejjem najdu li l-bagġit muħiċ kollux. Iġifiri l-ekonomija jessena kolla un appella u l-gvern biex l-negozji li hu il motur tal-ekonomija maltija itina iktar inċentifi u għaffarijiet li ħna biex inkabru iktar il-negoċi. In Aħna għalek bdejt biħajin li dawl il-350 miljon u ma la stabilita ta' kumpaniji kbar u kumpaniji zaru U kiku ma kienux dawn il-350 miljun, kikku l-ekonomija li għet kelmu fuq għallum, għet ekonomija differenti għafna. Jidru għbar 350 miljon imma fl-ekonomija ta' 6 biljoni da 350 huma neċessari biex l-ekonomija Maltija tkun pli tikber. Ovvjament aħna n-negozju żgħar li ngħidulhom. Dawk l huma importanti għax inti jekk ikollok negozju u jkollok ħela jew nkella konsum li inti tista' t-frankax, daw huma flus li inti tista' tkabbar il-negozju tiegħek bihom. U daw l-incenti fi, i għu għan biħom u nisperaw li kunem iktar bħalom biex in negozju z ikun jimraħ u jikber għal-ġit tam għal